Il-Premju tal-President għall-Kreattivita ser jinvesti 65,000 euro fi proġetti li jinvolvu gruppi vulnerabbli u żvantaġġati fi proġetti xprunati mill-kreattività u l-arti. Proġetti jistgħinata bejn 2,000 u 6,000 euro. L-għan tal-Premju huwa li jgħin l-organizzazzjonijiet u istituzzjonijiet jindirizzaw l-ħtiġijiet soċjali u l-ġid tal-komunitajiet, partikolarment l-aktar setturi vulnerabbli u l-gruppi l-aktar diffiċli li jintlaħqu, b'enfasi speċjali fuq it-tfal, iż-żgħażagħ, il-minoranzi u l-anzjani, permezz tal-kreattività u l-arti. Hawnhekk in-nies vulnerabbli d-darba mhux se narawhom bħala l-imsieken li tqas ix-xurtjati huma nies li għandhom potenzjal. U allura waħħadna l-vulnerabilità mal-kreattività li hija l-kreattività li toħroġ il-potenzjal tal-individu. Id-direttur tal-istrateġija f'ħdan il-Kunsill tal-Arti Tony Attard spjega li l-premju huwa mirat li jinċentiva l-organizzazzjonijiet mill-qasam tal-arti biex jikkontribwixxu lejn l-iżvilupp tal-komunità u l-ħolqien ta' proġetti kollaborattivi tal-arti. Permezz anke l-applikazzjonijiet illi jsiru sal-aħħar ta' Lulju, dawn kollha jiġu evalwati minn tim ta' evalwaturi indipendenti illi anka dawk li jressqu l-proġetti tagħhom jistgħu jiġu mitluba illi anka jispjegaw il-proġett tagħhom permezz ta' viva voce, prezentazzjoni viva voce. Umbat minn hemmhekk jistgħu jibdew jimplementaw il-proġetti tagħhom wara li jingħata l-premju minn Novembru ta' din is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-ġurnata ta' Sant'Anton, il-President ta' Malta Marie-Louise qalet li dan il-premju ser iwassal messaġġ li l-attivitajiet kulturali mhumiex biss mezz ta' divertiment u mistrieħ, iżda wkoll opportunità l-azzjoni li hija mnebħa minn ġustizzja soċjali.